L-inizjattiva tal-Gvern immirata sabiex iġġib lura ċwievet ta' djar ta' akkomodazzjoni soċjali waslet sabiex 45 proprjetà pubblika ġew ritornati f'idejn l-awtorità ta' djar li ma' proprjetajiet ġew allokati lil persuni fil-bżonn. Din l-iskema hija mirata sabiex anzjani li jgħixu f'residenzi tal-anzjani iżda għandhom iċ-ċwievet ta' akkomodazzjoni soċjali jirritornaw iċ-ċwievet permezz ta' inċentivi. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes stqarr kif dawn l-inċentivi sarfu f'suċċess. Din l-iskema kienet ta' suċċess għaliex dal-aħħar sentej inġabru 20 ta' ċwievet li minnhom illum qed jitgawdew minn familji ġodda li qegħdin jidħlu f'dawn id-djar. U għaldaqstant qed inkomplu nġeddu din l-iskema, qed inkomplu nippromuovu din l-iskema biex ngħinu aktar familji. Huwa spjega kif l-inċentiv wassal sabiex l-anzjani li rritornaw iċ-ċwievet b'mod volontarju issa jiffrankaw sa massimu ta' 2700 euro fis-sena, hekk kif dawn il-fondi mhumiex se jibqgħu jitnaqsu mill-pensjoni tagħhom għal spejjeż relatati ma' residenzi tal-anzjani. Intant il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Michael Farrugia stqarr kif din l-inizjattiva hija biss waħda mid-diversi inizjattivi mmirati sabiex itejbu l-ħajja tal-anzjani u din id-darba permezz ta' din il-ħidma se jkunu tigawdu wkoll nies fil-bżonn ta' akkomodazzjoni soċjali. Il-ħidma tal-Gvern tkompli. Din id-darba bejn l-Awtorità ta' Djar, il-Ministeru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva kooperazzjoni b'mod speċjali għal dawk l-anzjani illi iħallu darhom, speċjalment darhom illi tkun tappartieni l-Awtorità ta' Djar u jitlu ġewwa San Vincenz jew inkella xi dar oħra tal-anzjani.